Il-Partit Laburista mhux biss jirrikonoxxi l-isfidi soċjali iżda ma jibżax mill-bidla. Dan kien il-messaġġ ewlieni f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista brabta mal-introduzzjoni ta' white paper dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Fl-indirizz tiegħu fil-bidu ta' din il-konferenza, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Micallef sostna li l-Gvern u l-Partit ma jibżgħux mill-bidla, dan speċjalment f'dawl ta' realtajiet soċjali li jeżistu fid-dinja tal-lum. Aħna bħala Partit Laburista konxi mir realtajiet soċjali minn ukoll ir-reġim legali li fl-aħħar snin wassal għall-inġustizzji li sofrew numru ta' persuni minħabba pussess sempliċi tal-kannabis. Minħat jew il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Ġorvin Buġejja filwaqt li ta' elenku tal-proposti mħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-jimilu fl-introduzzjoni tal-White Paper spjega kif iż-żgħażagħ fih dan il-Partit Laburista ma jiddejqux jiddiskutu suġġetti differenti anke dawk li jqajmu diskussjoni jew dibattitu. Sostna wkoll iż-żgħażagħ diġà għandhom l-isfidi tagħhom u bekk l-importanza li ma jiżdiedx biżżejjed fuqhom bla bżonn. Infakkar kif il-żgħażagħ llum il-ġurnata għandhom ukoll l-isfidi tagħhom. Irridu jibbilanċjaw bejn il-ħajja edukattiva u dik tax-xogħol sabiex ikunu jistgħu jiksbu l-esperjenzi neċessarju minn kmieni kemm jista' jkun. Tistgħu timmaġinaw żgħażagħ illi għax sempliċement inqabdu possess ta' joint tal-kannabis ġew trattati ta' kriminali jew nkella saħansitra tiċċabsilhom il-kondotta xi perkussjoni tkun hemm għalihom fuq ħajjithom u l-kumplament ta' ħajjithom kollha. Intant il-President tan-nisa Laburisti Nikita Zammita Lamango spjegat kif il-proposti bidliet huma bilanċjati filwaqt li jinkludu element ta' serħan il-moħħ anke l-ġenituri. Temmettejt li kull min jixtieq jgħid tiegħu dwar is-suġġett huwa mħeġġeġ jibgħat il-ħsibijiet tiegħu fuq info@partitlaburista.org. Fakkarkom biex tieħdu sehem fil-konsultazzjoni għalhekk għandna dawn is-siġġimat. Qudiemna biex aħna nisimgħu minn għandkom dak li qed jinkwetakom, dak li forsi nistgħu nagħmlu aħjar u żgur li flimkien aħna mal-Partit Laburista nkunu wkoll qed naħdu sehem f'din il-konsultazzjoni.